Il-Maġistrat Nadine Lija qalet li hemm biżżejjed provi biex Owen Schembri u Leon De Bono jitqiegħdu taħt attakkuża. Iż-żewġ żgħażagħ ta' 18-il sena minn Ħalkirkopet jiġu akkużati bil-qtil ta' Xavier Gaffarena u bl-attentat ta' qtil ta' kuġinuh Vince Gaffarena. Id-diviża argumentat li ż-żewġ akkużati għadhom żgħar biex jinżammu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Għaldaqstant huma talbu biex jinżammu l-ħabs taż-żgħażagħ il-jors fl-imtaħleb. Il-qorti se tkun qed tiddeċiedi fuq din it-talba. Żewġ żgħażagħ Sirjani, Bashar Sheikh Ahmed Antar ta' 18-il sena residenti Swater u Youssef Sheikh Ahmad Khaled ta' 28 sena residenti San Ġwan tresqu l-qorti wara li ġew mixlija li għamlu ħsarat f'Paċeville. Il-każ ġara s-sibt l-ewwel ta' Wissu bejn l-4 u 6 ta' filgħodu barra stabbiliment. Filmat li ġie mxandar fuq is-sit Malta Today, iż-żgħażagħ dehru f'argument jaħraq barra l-istabbiliment. Huma ġew akkużati wkoll li kisru l-paċi pubblika u li kienu fis-sakra. Huma wieġbu mhux ħatja. Il-Maġistrat Viktor xaq tagħhom il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 4,000 euro. Huma ġew ordnati jiffirmaw l-assa darbtejn fil-ġimgħa. Kit Felice ta' 31 sena minn Ħaltarxien inżamm arrestat walli ammetta li seraq 60 euro fi flus kontanti u pakkett sigarett minn żewġ tfajliet f'Ħaltarxien. Fil-qorti huwa ammetta li seraq ukoll mowbajl ta' tfajla u xi oġġetti oħra minn witilajn. Dawn is-serqiet saru fit-8 ta' Awwissu. L-akkużat ma ammettix li żamm waħda mit-tfajliet kontra l-volontà tagħha u li kellu arma fuqu. Fil-qorti ntqal li l-akkużat għandu l-vizzju ta' droga.